Bosta residenti ta' Birżebbuġa għadhom jilmentaw dwar ir-riħa insapportabbli ta' ħut li qed taħkem il-qalba tar-raħal tagħhom u li qed teffettwalhom il-ħajja tagħhom ta' kuljum. Fil-fatt ħafna għadhom qed isostnu li r-riħa insapportabbli ta' ħut qiegħda tiġi ġenerata mill-impjant ta' riċiklaġġ ta' ton li jinsab fl-inħawi ta' ħalfar. F'konferenza tal-aħbarijiet li saret l-4 wara nofsinhar, Net News staqsal il-kap eżekuttiv ta' Agriculture Resources Limited, Charlon Guder, xi jwieġeb għal dawn l-ilmenti kontinwi tan-nies, iżda hu insista li l-impjant mhux jarmi rwejjaħ ta' ħut. Tgħaddi bil-karozza, skużi, titqalla. Propja riħa ta' ħut hija. Di f'daqqa waħda bdiet tiġi, ġifieri minn mindu bdiet topala dik il-fabrika hu. Qabel ma kienx ikollna rwejjaħ ta' ħut. L-impjant mhuwiex qiegħed jarmi ir-rwejjaħ illi jintnu. Allura residenti qegħdin jikdbu? Le, biex qed ngħidlek. Jien qed ngħid illi l-impjant xi qiegħed jemmitja. Jien ma nistax nifhem huwa kif tixxamm ir-riħa tal-ħut u ngħidu li mhux vera. Min fejn taħseb li ġejja din ir-riħa? 99.9 in-naħa tal-wiet. Aħna noqogħdu naħa tax-xatt, imma jekk tgħaddi n-naħa tal-wiet it's unbearable. ġej l-affarijiet qabel ma kenniex daw ir-riħa. Għandi ħija u għatemmek titilbot minnom, jkollu jgerger. Fl-istess kummenti Charlon Guder ikkontradixxa lilu nnifsu billi qal li r-riħa li qegħdin ixommu r-residenti mhix riħa ta' ħut imma riħa ta' smoked fish. Sakemm ftit wara qalilna li hu ma jistax jitkellem fuq l-irwejjaħ tal-ħut. Jiena ma nistax nitkellem fuq l-irwejjaħ li qed ixommu residenti. Issa m'hemmx irwejjaħ x'għadhom jilmentaw s'issa. Jien qed ngħidlek illi inti kellek l-opportunità li tiġi hawnhekk u inti stess stajt ma xhomx din ir-riħa. Min fejn taħseb li ġejja? Mux mill-fabrika li jagħmlu tal-ħut. Qabel ma kienx hawn dir-riħa, ġifieri f'dawn l-aħħar xahrin. Le, ma kienx hawn xejn. Imma kulħadd jgħid jixommu riħa tal-ħut, kulħadd. Mux mill-fabrika ta' fuq naħseb jiena. Ġifieri qabel ma kienx hawn dir-riħa. Le, qatt ma kellna rwejjaħ. Charlon Guder kien qed jindirizza lil ġurnalisti waqt tur li l-kumpanija organizzat għal membri tal-medja fejn il-ġurnalisti stess ikkummentaw dwar ir-riħa qawwija ta' ħut illi xammew. Iżda Guder baqa' jgħid li kull resident f'Birżebbuġa li jemmen li l-impjant qed jikkawża rwejjaħ ta' ħut għandu jżur il-fabrika u jxomm ir-riħa huwa stess. Wara l-konferenza tal-aħbarijiet Net News niżel Birżebbuġa jistaqsi lin-nies dwar din is-sitwazzjoni li issa ilha għaddejja xarejn sħaħ. Bir-residenti jgħidulna li f'Birżebbuġa qatt ma xammew din ir-riħa qawwija ta' ħut qabel, iżda bdew jinnotawha minn mindu nfetaħ dan l-impjant.